Il-Gvern jinsab iffokant biss sabiex jiddefendi lilu nnifsu. B'kuntrast il-Partit Nazzjonalista għandu l-interessi tiegħu mixħutin kompletament fuq il-ġid tal-pajjiż. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista waqt il-programm Net Live l-għada illi fil-Parlament il-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni fuq il-kwistjoni tal-uli tal-ħajja fejn ġew imbottati proposti għal ġid tal-poplu Malti u Awċi quddiem l-isfida taż-żieda fil-prezzijiet. Bernard Grech insista li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista qed jaħdem sabiex itaffi l-isfidi tal-poplu, Robert Tabela jridu jikkontrollaw il-rati biex jipproteġu lilhom infushom. Kontrast aħna, dak li ressaqna fil-Parlament il-mozzjoni tal-bira hija mozzjoni għal poplu Malti u Awċi. Għaliex aħna affokati fuq il-ħtiġijiet tiegħek. Aħna affokati biex ngħinu lilek, lill-anzjani, lill-pensjonanti, liż-żgħażagħ, lill-ħaddiema, lil min ħaddem il-min jinvesti f'pajjiżna. Għaliex is-soluzzjonijiet li preżentajna l-bira u li jilna nagħtu lill-Gvern jgħinu l-kulħadd. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li flimkien ma' deputati nazzjonalisti qed jagħtu lil Abela u l-qbija tal-Gvern soluzzjonijiet biex jgħin lin-nies u mhux jisraqhom. Iżda minflok il-Gvern ma jinteressaħ xejn. Bernard Grech insista li Gvern Laburista ma jinteressax mill-loli tal-ħajja waqt li l-prezzijiet qed jiżdiedu l-mediċini out of stock qed jiżdiedu wkoll sitwazzjonijiet li taħt Gvern Nazzjonalista se jkunu qed jiġu missilta. Aħna mhux biss nisimgħuk, aħna natuk widen, aħna il-vuċi tiegħek u aħna immorru fil-Parlament u kull fejn hemm bżonn biex il-messaġġ tiegħek inwassluh, nibnu b'konsultazzjoni miegħek il-politika tagħna u jekk Alla jrid bl-għajnuna tiegħek mill-Gvern nkunu nistgħu saħansitra inwettqu il-wediet li qed nagħmlu miegħek. Intant Bernard Grech insista li l-Gvern ġdid Nazzjonalista se jkun qed jiffoka fuq mudell ekonomiku ġdid, mudell ekonomiku li jsaħħaħ l-infrastruttura u jagħti nifs ġdid lill-poplu Malti u Awċi. Is-sejħa tiegħi hija biex inti tersaq il-qudiem. Għaliex l-idea tiegħek, il-ħsieb tiegħek, is-suġġeriment tiegħek għalina jfisser ħafna. Dal-pajjiż għandu bżonn il-kulħadd, għandu bżonn lilek. Flimkien nibnu tama ġdida u flimkien se nweldu Malta aħjar. Francesco Catania, għal Net News.